isem قديس ليك. هللويا هللويا. ينتلي لقتي السما والأرض، الله كبير مولين ضلالوني. سلطان قوي تكوني مبيرك مولاي، تكوني مبيرك مولاي على دايم، ومبيرك رسم قديس ليك. هللويا هللويا. Salvator liv dig nalkon, intlittina hayja و تama جديدة. قديس قوي تكوني مبيرك مولاي، تكون مبيرك مولاي għal dejjem. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, birek mulej il-familji kollha tagħna. Ixħed fuqna dik il-ħarsa ta' mħabba, ta' ħnina u ta' maħfra. O Ġesu sagramentat, Redentur li żjed ħanin, inti l-ħara fina kebbes li spiss nersqu għad qarbin. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu sagramentat, li mill-mewt oġbok tifdina, lejn id-dnub l-akbar mibeda, għal dejjem nissel fina. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu sagramentat, inti waħdek it-triq tal-ġenna, sabiex fija nistgħu naslu u ruħna minnek dawl tistenna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu sagramentat, għarus den ta' kull imħabba, ħlief imħabtek imħabba oħra, la tħallejx fina titrabba. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu sagramentat, ena dawl u qawwa tagħna biex nifilħu kull salib, sabartina u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-fema tal-Papa, missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittint kif is-sema egdo fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu,
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-waqt li qegħdin quddiem Ġesu sagramentat, ejjew nagħmlu talba biex fil-familji tagħna ikunu tassew bennina li fihom tinbet, titrabba u tissaħħaħ il-vokazzjoni. Jew nofru din it-talba tagħna wkoll biex il-mulej jikompli jieqaf mal-missjonarji tagħna, kemm saċerdoti kif ukoll lajċi, missjonarji Maltin u Għawċin, li huma wkoll qegħdin biex ngħidu hekk fuq il-fruntiera biex jgħinu lill-foqra, lill-morda, lill-batuti. Mulej Alla, li lilna għammiltna wliedek permezz tal-Magħmudija u li saħħaħtna fil-Griżma biex inkunu apostli tiegħek. Għamel li l-familji ta' pajjiżna ikunu xhieda ta' għaqda fl-imħabba. Iqaf mulej mal-missjonarji tagħna li jażlu biex iħallu pajjiżhom, art twelidhom u jmorru f'artijiet imbeda biex iwasslu lilek fil-qalb ta' dawk li s-soċjetà insietom jew warbithom. Kun magħhom, ixħed fuqhom il-qawwa tal-Ispirtu Santu kif inti stess tajta lill-Apostli u ħaristhom minn kull tiġrib. Ħarishom mill-mart, għatihom is-saħħa u l-qawwa ħalli jkomplu jkunu xhieda tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha. Sejjaħ mulej aktar żgħażagħ qalbina biex huma wkoll jarfu jsiru saċerdoti u reliġjużi. Sejjaħ aktar tfajliet biex huma wkoll jikkonsagraw il-ħajja tagħhom lilek fil-qadi tal-Knisja. Għamelu mulej li dawn imorru fid-dinja biex iħabbru il-bxara it-tajba li inti ġibtilna biex huma wkoll jgħadduha lill-oħrajn. Għati l-grazzja nitolbok mulej li wieħed minn kull familja biex ikompli x-xogħol tal-fidwa tiegħek fost il-bnedmin. Ħajkunu l-familji tagħna nuklji li fihom timbet il-vokazzjoni. Ħajkunu bħal dik l-għalqa għammiela li fihom tinżera l-kelma tiegħek u li tagħti l-frott. Ħatkun il-Verġni Marija f'kull familja biex dawk li huma msejħa b'fidi, b'kuraġġ u mingħajr biża' huma wkoll bħal Marija jarfu jduru lejk u jgħidulek hawn jien ħajsir minni dak li inti qed titlob għalija, ħajsir minni skont kelmtek. Ibgħat mulej aktar ħaddiema fil-għalqa tiegħek. Kantaw flimkien ħaners u lejħ.
Simbahan yalin tis jet masmin. Jew fiskiet, inres u it-talbiet u x-xewqat tagħna lill-Mulej Ġesu. Imbirek intu Alla, missier Sidna Ġesu Kristu, li mlejtna b'kull xorta ta' barka spiritwali fi Kristu. Nitolbuk, birek is-saċerdoti tagħna, il-missjonarji tagħna, il-familji tagħna. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Għażiltna fi Kristu Mulej. Ħallina nippreżentawlek l-ommijiet, dawk kollha li fil-ġuf tagħhom qegħdin iġorru l-ħajja. Għatihom il-qawwa u s-saħħa biex dik il-ħajja jieħdu ħsiebha u jwassluha għat-twelid biex hekk tingħaqad u tkun membru ħaj fil-Knisja tiegħek. Iddestinana li nkunu għalih u liet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu, permezz tal-Magħmudija. Aħna sirna l-uliet adottivi tal-Missier. Għenna Mulej biex aħna wkoll ngħixu il-Magħmudija tagħna, inkunu xhieda ta' dak li nemmnu u nagħmlu atti vera ta' imħabba, ta' karità, ta' ħniena. F'dan il-mument nippreżentawlek il-dawk ħutna li qegħdin fuq quddiem biex din il-marda, din l-epidemija tieqaf mill-aktar fis biex in-nies ma tkomplix dbati. Kun magħhom Mulej, ilqa' s-sagrifiċċju tagħhom u birek il-familji ta' dawn il-persuni. Fih aħna għandna il-fidwa bid-demm tiegħu, il-maħfra ta' dnubiet. Nippreżentawlek Mulej il-dawk ħutna li huma mtaqla fid-dnubietu biex ma jaqtgħux qalbhom imma jersqu lejk li jint ma tridx il-mewt tal-midneb iżda jint tilqa' l-indiema tiegħu u taħslu biż-żejt tal-imħabba u l-maħfra tiegħek.
isem قديس تيك Sejrin nejdu flimkien feluq dan l-ewwel erba tal-Madonna il-għasar, it-tieni għasar tal-Verġni Marja. Mulej iftaħli xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Slim għalik kewba tal-baħar, om qaddisa u kbira talla, dejjem Verġni bla mittifsa, bieb ilena u ferħ tas-sema. Il-qalave li bil-qima Gabriel qed isemmalek ibdel fija l-isem teva ħalli jerġa' sliem fid-dinja. Aċċat kull irbit lil ħatja, ġib id-dawl lill-omja kollha, biet minna l-ħażen tagħna, niżżel fuqna il-ġid mis-sema. Uri li tassew intomna, wassal talbna quddiem Alla, li fiħnin tutwilet minnek biex issir għalina bniedem. Verġni, fost kulħadd magħżula, ta' qalb ħelwa fost il-ħlejja, itlob libnek biex jagħtina maħfra safa u spirtu ħlejju. Enna ngħaddu ħajja msedqa, żomna sħaħ fit-triq żgura, sa ma niksbu l-ferħ tad-dera ta' Ġesu għal dejjem miegħek. Lilek lill-missier it-tifħir tagħna, ġieħ u seta l-Kristu sidna, lill-Ispirtu Santu l-qima, sebħ li-tlieta Alla wieħed. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Alleluja. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebel Ġerusalemm. Ġerusalem mibnija bħal belt maquda ħaġa waħda. Lejja it-tribu jitilgħu, it-tribu tal-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej. Għaxem twaffqu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet ta' dar David. Itolbu sliem għal Ġerusalem, ħajkolkom sliem daw kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm isliem ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Minħabba ħuti u ħbiebi, ħallini ngħidlek isliem għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna, nixtieq li jkollok il-ġid. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sliem għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Alleluja. Hawn jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Alleluja. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar, għal xejn jitħabtu l-bennejja. Jekk il-mulej ma jħares il-belt, għal xejn jisar il-assis. Ma jiswilkom xejn li tbakru, jew li ddumu ma tistrieħu u tiklu l-ħobs ta' tbatija, għax hu jipprovdi lill-leżies tiegħu. Ara wirt il-mulej huma l-ulied,
ħlas tiegħu u frott il-ġuf. Bħal fleġet fit il-ġelliet, ekkuma u liet iż-żożija. Ħin il-bniedem li għandu l-ħorġa mimlija bihom. Ma jinfixilx meta jintaqa' mal-edewwa f'bieb il-belt. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Hawn jiena il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kentek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Alleluja. Imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li jimlina b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih u liet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu skont ma oġob l-rrida tiegħu. Għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mlina fil-għażiż tiegħu. Fih aħna għandna il-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra ta' dnubiet. Skont il-għana tal-grazzja tiegħu li fija fawwarna bl-erf u laqa l-kollu. U għarrafna il-misteru tar-rieda tiegħu skont il-pjan li joġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fl-art u kull ma hu fis-sema. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Alleluja. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bat il-libnu, imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Il-mulej miegħek. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ħinja int, Marija, għax emmint li jseħħ kull ma bat jgħidlek il-mulej. Alleluja. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għaxxur xeħet għajneh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddejs u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħha u wolla iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minhu bil-ġuħ u lil-lonja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alla il-Missier li jista' kollox ried li kull nisel ifaħħar lil Marija Omm ibnu. Insebħuh u nolluh bit-tifħir u fiċ-ċokon tagħna nitolbuh u ngħidulu. Tidħol għalina qudiemek Marija mimlija bil-grazzja. Inta għamilt lil Marija Omm kollha ħniena
għamel li daw kollha li jinsabu fil-periklu iħossu l-ħlewwa tal-għoża tagħha ta' Om. Intrid li Marija tkun om tal-familja fid-dar ta' Ġesu u Giuseppi. Bit-talb tagħha qel lill-ommijiet kollha biex iħeġġu l-imħabba u l-qdusija tal-familji tagħhom. Int qawwejt lil Marija biex tieqaf ħdejn is-salib ta' ibnek u fil-qawmin tiegħu imlejta bil-ferħ. Għejn lill-bnedmin kollha fil-hemm tagħhom u wettaqhom fit-tagħm. Int dawwalt lil Marija biex iżżomm kelmtek fi ħsiebha u għammilta għaddejja fidila tiegħek. Bit-talb tagħha għatina l-grazzja li naqdu lill-ibnek u nkunu dix-xiebli tiegħu. Inżejjent lil Marija b'kuruna ta' sultana tas-sema. Għamel li ħutna l-mejtin jidħlu għal dejjem. Fidena tas-saltna tiegħek mal-qtajja tal-qaddisin. Amen. Fiskiet niġbru r-resqu it-talbit tagħna f'riġlejn Ġesu minn idejn Marija. Niġbru dan it-talb tagħna billi flimkien ngħidu it-talba li Marja tina is-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħ u l-ġisem lill-Verġni bla tebba Marija, om ibnek. Għamel li ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jistħoqilna sem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Tal-misteru arkubtejna, ejjew mela naduraw, qoddim ir-riti ġodda, sorjiet qodma jispiċċaw, li l-missier inroddu l-jiben, qalbna kollha b'kull tifħin. Lejjom għadberik ta' qalbna, imħabbitna fuq it-tir. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ek li nħossu fina bla edha dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nejdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha,
imbirek Alla fl-anġil qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sepu popli kollha, għax kbira jitjubitu mana, u kelmit il-mulej iddu mal dejjem. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispirtu is-Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.